L-uffiċjal tal-Pulizija Johan Vella qal li huwa għadu qed jiġġieled kuljum biex ikompli jirkupra. Dan filwaqt li ringrazzja lil dawk li kienu miegħu f'dawn il-mumenti diffiċli. Fosthom il-korp tal-Pulizija, il-ħaddiema tal-emerġenza u l-ITU kif ukoll tas-sala fejn qed jieħu l-kura. Vella huwa l-uffiċjal tal-Pulizija li l-ġimgħa l-oħra kien fil-periklu tal-mewt wara sparatura f'Taġorni. U brabta ma' dan il-każ ġona ġus ta' 74 sena tressaq il-qorti u nżamm arrestat. F'kitba fuq il-medja soċjali Vella qal ukoll li jinsab grat lejn l-awtoritajiet kollha li tawh l-appoġġ tagħhom, fosthom il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa, il-Prim Ministru Roberta Bela u l-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono. Huwa ringrazzja wkoll il-familja tiegħu għall-imħabba u s-sapport bla qis fuq kollox lil-mara u l-itfal li qal jibqgħu ir-raġuni għaliex jieħu nnifs kuljum. Tem jirringrazzja lil kull min batlu kliem ta' kuraġġ u żammu fit-talb tiegħu filwaqt li qal li ma jistax jikkummenta dwar l-ebda dettall relatat mal-każ kriminali li għadu għaddej. Iżda qal li għandu fiduċja sħiħa fis-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna.